Insellmilkom u nistedinkom għat-32 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hija drammatika l-aħħar kelma ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' dan l-14 il-ħatta matul is-sena, meta l-mulej jgħid ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. Skont il-Vanġelu ta' San Mark, Ġesu kien irritorna lejn raħal twelidu fost dawk li kienu jafuh bl-eruq u xniexel, rabatu, ħbieb tiegħu, in-nies tar-raħal xkejken ta' Nazaret. Dawn kienu jafuh minn xkunitu, kienu jafuh bħala tifel, bħala żagħżugħ, kienu jafuh sakemm Ġesu ta' 30 sena beda l-ministeru tiegħu pubbliku fil-Galilija u fil-Ludija. Ġesu jgħallem b'qawwa fis-sinagoga ta' Nazaret, tant illi n-nies ta' daru tar-raħal tiegħu jistaġbu mnejn kisbu dan kollu, x'inhu dan il-għerf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubijiet kbar f'idejh. Imma huma kienu jafuh, kien diffiċli għalihom jagħmlu dak il-pass kbir ta' fidi u jilqgħuh bħala l-Messija imwiet. Jibqgħu jarfuh biss fuq livell uman. Dan mhux il-Mastru Daxxa bin Marija, u Ġagbu, u Ġosè, u Ġuda, u Xmun, uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna u tfixklu minħabba fih. Ekku lil Ġesu kienu jafuh bir-razza u bir-redika kollha tiegħu, imma nerġa' ngħid m'għamlux dak il-pass ta' fidi biex jilqgħuh bħala l-Messija imwiet. Tantu hekk illi kif smajna San Mark jgħid tfixklu minħabba fih. Ġesu sar skandlu għalihom. L-umanità tiegħu li tant kienu jafu u jarfu saret fixkil biex jemmnu fih bħala li bentalla magħmul bniedem il-Messija imwiet. Ma Ġesu minkejja dan l-iskandlu li joħloq ikompli bil-Ministeru Pubbliku kollu tiegħu. Xmun xwejjaħ kien qal li kellu jkun il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, sinjal li jmerruh. Ġesu bħal profeti tal-Antik Testament spiss ma ġiex milquh minkejja l-kelma qawwija tiegħu u l-ġubijiet li kienu jsieħbu dik il-kelma malma b'awtorità. Min jaf, forsi aħna wkoll spiss nidraw l-affarijiet sagri, l-affarijiet reliġjużi u tonqosna il-fidi biex nilqgħu il-kelma ta' Ġesu, kelma li taslilna permezz ta' ċirkustanzi tal-ħajja, permezz ta' bnedmin oħra. Spiss nitfixklu quddiem il-kelma tal-Knisja li twassalna it-tagħlim ta' Ġesu. Ejjew ma nkunux bħal nies ta' Nazaret, imma nitolbu d-dom tal-fidi biex nilqgħu dejjem il-preżenza tal-mulej Ġesu u l-kelma tiegħu li taslilna anki llum permezz tal-profeti tiegħu. Il-mulej jagħtikom is-sliem u nsellmilkom minn qalbi.